L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon stqar pubblikament li kellu aktar minn 450,000 euro f'kont tal-bank fl-Iżvizzera. Falzon għamel din l-ammissjoni fi stqarrija mibgħuta lil mezzi tax-xandir wara li aktar kmieni din il-ġimgħa irċieva xi domandi dwar is-suġġett. Falzon qal li hu ma kellu ebda problema jikkonferma dan għaliex dan il-kont fetħu wara li bejn l-1975 u l-1986 u kien imsieħeb f'kumpanija ta' periti li kienet tagħti konsulenzi barra l-pajjiż. Qal li wieħed mill-ewwel xogħlijiet tal-kumpanija kien jeħtieġ imur b'mod frekwenti l-Iżvizzera u kien għalhekk li fetaħ dan il-kont. Falzon qal li l-flus f'dan il-kont dejjem daħlu minn xogħol professjonali li għamel għal klijenti barranin qabel sar Ministru fl-1987. Il-perit Falzon iżied li kien fl-2008 li trasferixxa dan il-kont lejn l-HSBC ta' Ġenevra u fl-2008 reġa' mexxa l-flus għal bank ieħor. Fl-istqarrija tiegħu Falzon qal li eventwalment ġab dawn il-flus kollha lejn Malta u stqar li l-pożizzjoni finanzjarja tiegħu ilha snin regolarizzata. Michael Falzon qal li għalkemm huwa evidenti li l-kwistjoni m'għandax taqsam xejn mal-attività politika tiegħu fl-imoddi, xorta waħda ħass li għandu jissospendi lilu nnifsu mill-attività politika fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Huwa rtira wkoll mill-pożizzjoni tiegħu bħala osservatur fuq il-Kumitat għax-xiri taż-żejt.